Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Ma, nutrienti u konvenjenti. Orienta. Alpro Barista. Great for coffee, good for you. Edin fl-aqwa tal-istaġun tal-festi u ma staxjon os li waqt Knockabout Sicilja noħodkom miegħi sqallija biex nesperjenzaw il-veru spiritu tal-festi Siċiljan. Nista' nassigurakom li dawn l-episodji speċjali ta' Knockabout Sicilja ser jiftħulkom ħafna l-aptit, però fuq kollox ħajqanqlulkom l-ispirtu. Fil-Malta, fil-Isqallija. Dan iż-żmien tal-festi hemm abbinati miegħu tomiet distinti kif ukoll dekorazzjonijiet li meta naraw mill-ewwel ifakruna f'dan iż-żmien tant speċjali. Jiena qiegħed hawnhekk f'Isqallija biex nistedinkom tiġu miegħi bil-karozza biex immorru niltaqgħu ma' artiġġana Siċiljani bravi li grazzi għat-talent tagħhom jagħmlu l-festi u dan l-istaġun kemm xejn iktar speċjali. Tlaqna. Mill-ewwel se naqbad it-triq fid-direzzjoni għal Caltagirone. Siegħa u nofs sewqa minn Pozzallo. Caltagirone għandha t-titlu ta' La Città delle Ceramiche u ħammorru niltaqgħu ma' ċeramist mill-iktar bravu, Salvatore Floridia. Caltagirone, il-ġojjel kaleidoskopiku tal-Mediterran, belt fost l-oljiet, b'xenarju vibranti ta' kuluri, kultura u ċeramika. Hawnhekk it-toroq imżejna b'madum ikkulurit xogħol idejn l-artiġġana. Madum li jirrakkonta l-istorja. Meta tkun Caltagirone ma tistax ma żżurx Scala di Santa Maria del Monte, taraċ uniku fid-dinja, mimli sfumaturi, u maduma ħdej maduma jinħoloq disin ferm speċjali li jirrifletti sekli ta' tradizzjoni. Passiġġata fil-qalba ta' Caltagirone faċilment titqabbel ma' passiġġata f'gallerija tal-arti. Wasalt Caltagirone biex niltaqa' ma' Salvatore Floridia, ċeramist bravu, ix-xogħol tiegħu huwa mill-iktar rinomat u mfittex fil-fatt anki direttur televiżiv Amerikan għażel ix-xogħol tiegħu sabiex seta' jiġi użat u jidher fis-serje The White Lotus, serje Amerikana tant popolari u li tant għamlet suċċess is-sena li għaddiet. Illum ħanaraw ix-xogħol li jikkrea għal dan l-istaġun tal-festi. Mal-wasla tagħna mal-ewwel insibu lil Salvatore għaddej ġmielu fuq xogħlu. Ma tqattax ħafna ħin tħares lejn Salvatore u mill-ewwel tammira l-ħeffa u l-kapaċità tiegħu biex jaħdem iċ-ċeramika. Hija evidenti li dawk il-paridejn għandhom ħafna esperjenza. Allora, sono passati 15 giorni. Ora lo prendiamo e lo mettiamo nel forno. Christmas trees are our shop specialty. So these are our creation that Master Salvatore created in 2015. And we are so famous for these Christmas trees because these are the only Christmas trees completely handmade from zero. So we start from clay, then we glaze, and then we paint. After the painting, these Christmas trees, some of these Christmas trees has the LED lights. So these are the only Christmas trees in the world, completely handmade and with the LED lights. For this reason, we are so famous all over the world. Salvatore jispjegali li beda jesperimenta biċ-ċeramika meta kellu biss 6 snin. Huwa eventwalment gradwa bħala inġinier u ċ-ċeramika kienet biss passatemp. Però l-passjoni għaċ-ċeramika tant kienet b'saħħitha li fil-preżent l-arti taċ-ċeramika hija l-professjoni u l-inġenerija sar il-passatemp.
Salvatore tant gburi kompli jispjegalu wkoll li t-tifel tiegħu li għadu biss adolescenti jipprometti ħafna fiċ-ċeramika u beda tiġa jagħmel l-ewwel kreazzjonijiet tiegħu. Il-maestru għadu kemm jispjegali li dan il-proċess huwa importanti ħafna sabiex issa meta jerġgħu jiddaħħlu fil-forn il-qiegħ ikun mimsuħ minn din il-kimika li għamlu sabiex ovvjament jiġi vetrat għax inkella jekk ikun hemm dil-kimika fil-qiegħ ħajjeħel u ma jkunx jista' jinqala. Allura importanti li kull prodott jintmesaħlu l-qiegħ u terġa' tinkixef il-ċeramika raffa biex ma jeħilx. B'mod personali, xi ħaġa li vera laqtitni f'dawn is-siġar hija l-attenzjoni għad-dettall. Dawn is-siġar huma dekorati b'ornamenti żgħar mill-iktar ħelwin bħal anġli u xemata. Però ta' kull sena tiżdied dekorazzjoni partikolari u l-ispirazzjoni ta' dawn id-dekorazzjonijiet il-ġodda ikun it-tifel iż-żgħir tal-Maestro Salvatore. It-tifel iż-żgħir ta' Salvatore din is-sena introduċa il-qara ħamra bħala l-ornament tas-sena 2023. Jina nara li Salvatore jaħdem it-tafal. Nara dan ix-xogħlijiet kollha madwar issa kważi ġitni l-muża biex immit naqra jdejja u nipprova nagħmel xi ħaġa jiena jew bekk Salvo aktar kmieni wkoll tifal inqabod tal-li nara jaħdem suppost qiegħed nidra kif għandu jsir ix-xogħol u kif għandi nibda naħdem. Kien dici Salvo, provo a vedere se ho il talento? Certo che c'è il talento. Ok, e dove si comincia? Si comincia da Si comincia da sotto e si va sopra. Mill-lider. U kif qed jidher ix-xogħol mhux li għandi xi futur kbir fiċ-ċeramika, però tuni naqra ċans. Esperjenza m'għandix. Tuni ftit iktar ħin ħalli nelabora d-dettall. Jina sakemm għaddej biex xogħol hawnhekk nixtieq nfakkarkom malajr li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' United Colors of Benetton irridu naraw ir-ritratti tagħkom bit-tema tal-miliet u dak ir-ritratt li tibatuli permezz ta' Facebook jista' irrebbaħkom rigal grazzi għal United Colors of Benetton u jkollkom il-fest naqra iktar speċjali. Ħammorru għal ftit ħin ta' riklami u kif tiġu lura tkunu tistgħu taraw il-kapolavur artistiku tiegħi. Hey, int li jattara Knockabout Sicilia. Għamel like il-Facebook page tagħna owenbonnici.tv u parteċipa f'kompetizzjoni li għandna dejja flimkien ma' Alpro Barista. Ta' kull ġimgħa fuq il-paġna tiegħi owenbonnici.tv qed impoġġilkom domanda differenti flimkien ma' Alpro Barista u intom tridu tikkommentaw bir-risposta tagħkom. U jekk ir-risposta tkun tajba, intom tistgħu tkunu rebbieħa ta' din il-kompetizzjoni. Nispera li nirċevi risposti tajbin biss. Nilqakom lura għal Knockabout Sicilia, illum qiegħed Caltagirone u għand il-maestro miegħi intfajt immittidejja għax-xogħol ħafna qed jikkummentaw li laqqas biss għandi futur f'dan it-tip ta' xogħol. Sfortunatament il-ħin tiegħi Caltagirone għallum wasal fit-tmiem u nfakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Cucina d'Oro, rridu narawkom flimkien mal-familja tagħkom f'ritratti li tistgħu tibatuhom li permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna tiegħi ta' Facebook owenbonnici.tv u nistgħu nagħmlulkom il-festi tagħkom naqra iktar speċjali flimkien ma' Cucina d'Oro. Illum il-maestru ħanħallu hawnhekk, il-ħin tagħna spiċċa hawnhekk, però ħanerġa' niġi Caltagirone fil-ġimgħat li ġejjin biex naraw il-famużi pasturi li għamel il-maestru u dekorazzjonijiet oħra tal-miliet. Naqbad it-triq lejn Ferla, sija sew anbot mill-Caltagirone. Ferla hemm jistennini l-artiġan bravo Franco Manuele, dulċier famuż ħafna għall panettone.
Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. If it's bacon, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Orienta. Bottle Green Cordials u Sparkling Presses, mamulin b'ingredienti ġenwini b'tomit superjuri. Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Ommima, nutrienti u konvenjenti. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Bottle Green Cordials u Sparkling Presses, mamulin b'ingredienti ġenwini b'tomit superjuri. Jina qiegħed hawnhekk fi Sqallija biex nistedinkom tiġu miegħi bil-karozza biex immorru niltaqgħu ma' artiġġana Siċiljani bravi li grazzi għat-talent tagħhom jagħmlu l-festi u dan l-istaġun kemm xejn iktar speċjali. Naqbad it-triq lejn Ferla, sija sew anbot mill-Caltagirone. Ferla hemm jistennini l-artiġan bravo Franco Manuele, dulċier famus ħafna l-panettone. Franco u t-tim tiegħu tul is-snin introduċew verżjonijiet differenti ta' tomit ta' panettone biex illum b'kollox jipproduċu 10 verżjonijiet differenti. Verżjonijiet klassiċi tal-panettone kif ukoll il-famuż panettone Panrico, splużjoni ta' tomit Siċiljani, miksi biċ-ċikkulata bajda u ingredjenti li jinkludu żbib, konfettura tal-irkotta, konfettura tal-qoxra u tal-polpa tal-bajtar tax-xewk. Panettone li diffiċli tispjegaħ bil-kliem, però żgur jolqotlok il-palat. Erġaj ġejt Ferla biex niltaq mad-dulċier bravu Franco Manuele. Franco jispeċjalizza fil-panettone. Il-panettone tiegħu jiltaqa' tradizzjoni mal-innovazzjoni u għandu ħafna varjetajiet differenti. Ħankompli nitkellem miegħu dwar it-tradizzjoni tal-panettone artiġjanale. F'din il-kċina, il-panettone artiġjanale jiġi preparat skont riċetta sigrita li Franco wiret minant missieru. Jintużaw biss ingredjenti naturali u ġenwini. Franco jispjegali li wieħed mis-sigriti hija l-ħmira. Ħmira naturali li tibqa' tintiret minn sena għall-oħra għax tinżamm f'temperatura adegwata u jiġi segwit proċess biex din il-ħmira tibqa' tirriproduċi. Panettoni voi ne producete 10 diversi, ma questo anno è un anno importantissimo perché avete un ospite speciale di panettone. Franco u t-tim tiegħu għall-ewwel darba din is-sena u b'ammont żgħir ħafna introduċew fis-suq il-panettone Mazzarone li jinkludi biss ingredienti imkabbra fir-reġjun Siċiljan u jinkludi żbib ta' Mazzarone, żbib magħrufa għal kwalità superjuri u kkunsidrati fost l-iprem żbib li jeżisti.
Abbiamo menzionato che ci sono 11 versioni del vostro panettone. Ħansaqsih domanda forsi kemm xejn diffiċli li mu l-favorit tiegħu mill-11 il-verżjoni ta' panettone. Una domanda forse un po' difficile. Dagli 11 panettone, quale preferisci? Personalmente tu? Allora, c'è un panettone che mi piacciono tutti. Diciamo che quello che mi piace di più è il carato. Franco għadu kemm jispjegali li hawnhekk il-panettone il-favorit tiegħu huwa l-panettone li fih jinkludi il-ħarrub, fil-fatt fih ukoll ħarrub mitħun mat-taħlita tal-panettone, però hawnhekk bħala artiġanat jispeċjalizzaw ħafna fil-ħelu li jkun jinkludi il-ħarrub. U għalhekk il-favorit ta' Francesco huwa l-panettone tal-ħarrub. Wara li smajt il-proċess elaborat ta' kif jiġi preparat hawnhekk il-panettone minant Francesco u l-kollegi tiegħu illum il-ġurnata napprezza ħafna iktar kull gidma ta' panettone li ser nibda nieħu. U apparti minn hekk ukoll nifhem kif it-Taljani iħobbuh daqshekk u kif il-panettone sar daqshekk popolari madwar id-dinja kollha. Infakkarkom fil-kompetizzjoni li għandna d-dejja fl-imkien ma' soppa u mimma rridu naraw ritratti tagħkom imgezzin ġo xi kutra jew kellha kif toħorġu għax-xogħol filgħodu b'xi skufja. Ibatuli dak ir-ritratt permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi ownbonnici.tv. Il-missjoni tiegħi biex insir naf iktar dwar l-artiġġanat Siċiljan ta' dan l-istaġun tal-festi ma taqafx hawnhekk. Knockabout Sicilia li jmiss mhux ta' min titilfuh. Niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Orienta. Alpro Barista. Great for coffee, good for you. Hey, int li qed tara Knockabout Sicilia, għamel like il-Facebook page ownbonnici.tv u parteċipa f'kompetizzjoni li għandna d-dejja fl-imkien ma' Bottle Green, Cordials and Sparkling Presses. Biex tipparteċipaw, idħlu fuq il-wall ta' ownbonnici.tv u sibu r-ritratti tiegħi fl-imkien ma' Bottle Green. Hemmhekk ikkummentaw innominaw il-min tixtiequ li jkun ir-rebbieħ ta' din il-kompetizzjoni, ħabib tal-qalb jew membru tal-familja. Qed nistenna minn għandkom. Fid-Domus Rumana nstabu diversi oġġetti ta' kurzità, però waħda minn dawn l-iskoperti interessanti hija ċuqlajta. Din kienet tintuża għall-lob ta' tfal fil-perjodu Ruman. Din iċ-ċuqlajta hija magħmula mill-Adam u tmur lura sa bejn wieħed u ieħor l-ewwel seklu ta' qabel Kristu. Hija magħmula minn żewġ biċċiċċatti li bil-moviment tal-id jaħbtu ma' parti fissa. Din iċ-ċuqlajta nstabet frammentata fl-1924. Instabet ġoar qrib il-fdalijiet ta' djar li hemm fuq in-naħa ta' wara tad-Domus Rumana. Oġġetti oħra li għanqlu l-kurzità fid-Domus Rumana huma t-tappijiet tal-anfori. Dawn huma ta' bejn l-ewwel seklu qabel Kristu u l-ewwel seklu wara Kristu. Insibu kitbiet jew simboli fuqhom li kienu jindikaw il-kontenut li kien ikun qiegħed jiġi trasportat ġewwa l-anfor infushom. Eżempju, l-isem tan-negozjant li kien qiegħed jinnegozja b'dan il-kontenut jew fejn ħadmu l-anfori. Inkella insibu l-isem tal-persuna li ħadem l-anfora. Bħal dawn it-tappijiet instabu wkoll f'tas-silġ. Jekk għandek 60 sena jew aktar u l-istorja hija l-qalbek, tista' żżur ħafna mis-siti u l-mużewijiet ta' Heritage Malta bla ma tħallas xejn. U miegħek tista' tieħu żewġ titfal jew żgħażagħ li jidħlu b'xejn ukoll. Kull ma trid tagħmel hu li tapplika l-passaport tal-anzjani ta' Heritage Malta billi tmur fl-uffiċċju tal-Kunsill Lokali tar-raħal tiegħek u tieħu miegħek il-karta tal-identità. Heritage Malta, parti minnha.
Il-ħadd 17 ta' Diċembru niżel is-separju għal Christmas in the Park, il-villaġġ maġiku tal-Miliet b'tema ambjentali, imtella mill-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża. L-għan ta' dan l-avveniment kien li apparti milli jkun esperjenza divertenti għall-familja kollha, dan il-villaġġ promova prattiċi favur l-ambjent matul dan il-perjodu ta' festi. Tul dawn l-10 tiem, il-Park tas-Salina kien trasformat f'villaġġ maġiku tal-Miliet b'divertiment għall-familja kollha. Kien hemm magħżla ta' attivitajiet edukattivi għat-tfal, fosthom esperjenza ta' realtà virtwali li tagħmel parti mill-kampanja Saving Our Blue, kif ukoll kraft sostenibbli u divertiment għal kulħadd. Fil-Park tas-Salina kien hemm ukoll passaġġ imdawwal bi strutturi tal-annimali li sfortunatament uħud minn dawn l-annimali qegħdin f'periklu li jiġu estinti. Wieħed seta' jsib iktar informazzjoni dwar dawn l-ispeċi permezz ta' QR codes sabiex dan il-passaġġ imdawwal ma jkunx divertenti biss, però jqajjem ukoll kuxjenza ambjentali. Biex nipromovu iktar prattiċi sostenibbli, din is-sena ġiet imnedija l-inizjattiva Bring Your Own Container li permezz tagħha l-pubbliku seta' jibbenefika minn skontijiet speċjali. Kull min attenda l-Christmas in the Park ġie meħeġġeġ iġib miegħu platti u tazzi li jistgħu jerġgħu jintużaw biex jikkonsmaw fihom l-ikel u x-xorb li jinxtara waqt Christmas in the Park. Inizjattiva mmirata sabiex jitnaqqas l-użu ta' tazzi u platti li jintużaw darba biss u jitnaqqas l-iskar ġenerat. Ħafna li attendew għażlu li jkunu parti minn din l-inizjattiva. Kienet ħaġa mill-isbaħ li tara l-ġenerazzjoni żgħira minn ta' quddiem biex japprattikaw din l-inizjattiva sostenibbli. F'isem il-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża nawgurawlkom il-festi tajba u ċelebrazzjonijiet bi prattiċi sostenibbli.